Waħdu fil-parlament, il-gvern laburista ta' Joseph Muscat illum approva l-estimi tal-budget u għadġorna l-parlament għall-20 ta' Jannar. Id-deċiżjoni li dawn il-voti jittieħdu l-erba meta l-oppożizzjoni ma kienieċ preżenti fil-parlament jittieħdet mill-gvern laburista propju wara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Idren Delija ħabbar li sakemm Joseph Muscat jibqa' Prim Ministru, l-Oppożizzjoni mis set attendi għas-seduti parlamentari. Fis-qarija l-Partit Nazzjonalista qal li Joseph Muscat huwa Prim Ministru illeġittimu li fl-okażjon li jirreżenja minnu fih wara li daħħal il-pajjiżna f'waħda mill-ikbar kriżi politika għax baqa' jiddefendi lil dawk qrib tiegħu minn flok irid li jibqa' Prim Ministru biex ikun f'pożizzjoni li jikkontrolla l-investigazzjonijiet relatati mal-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Il-Partit Nazzjonalista qal li b'Joseph Muscat fil-karika ta' Prim Ministru l-uffiċċju tal-Prim Ministru li huwa wieħed mill-ogħla istituzzjonijiet f'pajjiżna se jibqa' kontrollat u għalhekk ta' xkiel biex issir ġustizzja li trid tidher li qiegħda ssir.